Nidħlu f'dar f'Birzebbuġa riħat taqsam ta' ikel kif numru ta' nisa kienu medija jippreparaw il-braġġuoli li se jkunu qed jinbijaw flimkien ma' diversi tipi ta' ikel Malti ieħor f'lejla ta' kultura fl-istess lokalità. Nostalġija huwa l-isem tal-attività li se titella fi-ġnien Indipendenza f'Misraħ ir-Repubblika f'Birzebbuġa u kif jgħid isimha stess din is-serata li ser issir il-ġimgħa u s-sibt filgħaxija se jkollha bħala tema ewlenija il-kultura. Fejn ħadd tkun tinvolvi diversi attrazzjonijiet. Nistgħu ngħidu li ħajkollna l-park prinċipali fejn ħajkollna diversi artisti stabbiliti li ser ikunu qed jinterpretaw diversi diski Maltin, ħanżommu t-tema Maltin. ħajkonna ikel u xorb, ikel Malti, ħajkonna area apposta tfal, fejn ħajkun hemm ukoll lob Malti li konna nilagħbu anke fl-antik. Għal pereżempju? Eżatt, ħajkonna pereżempju l-logħba tal-boċċi, l-logħba tal-passju. Jonathan Ellul Bonnici mill-grupp 222 jispjega kif qed isiru numru ta' arranġamenti sabiex persuni jkunu jistgħu jattendu mingħajr wisq u ġieħ ta' ras dwar parkeġġ. L-attività wkoll tinkludi tajjeb ngħidu park and ride, ġifieri. Ħajkonna minibus apposta li ħaddur ma' diversi nħawi ta' Birzebbuġa, ħnibdew mill-Mużew Tardalam u tibqa' sejra san-naħa l-oħra ta' Birzebbuġa naħa tal-Freeport fejn il-pubbliku jista' jipparkja f'diversi nħawi ta' Birzebbuġa, ħajkollna stops differenti madwar Birzebbuġa li jwasluk hawnhekk. Bonnici jgħid li din hija opportunità wkoll biex dawk li jmorru Birzebbuġa jesploraw suq tal-artiġjanat u jammiraw wirja ta' karozzi klassiċi. Il-grupp 222 li qed jorganizza din l-attività huwa ffurmat minn numru ta' żgħażagħ u huwa relattivament ġdid. Nostalġija hija waħda mill-ewwel attivitajiet li qed itella bħala parti minn din l-attività Ardalam u l-Mużew ta' Borċ in-Nadur se jkunu miftuħin b'xejn għall pubbliku mill-5 sas-7 ta' filgħaxija. Il-liħ kollu minn din l-attività se jkun qed imur għal Hospice Malta.